Il-kittib Mikil Spiteri, magħruf aħjar bħala Kilin, jibqa' mfakkar għal kidba mexxejja u ħlejja tiegħu. Il-lingwa nfisha ma kienitx l-unika għodda b'saħħitha li kien iħaddem Kilin. Kitbitu huma xhieda sabiħa tal-osservazzjoni akuta tiegħu u tas-saħħa tal-istħajjil. Min kien Mikil Spiteri jew aħjar kif laqmitu għamu stess, Kilin. Kilin twilet fl-1917, twilet ir-Rabat. Kien wieħed fost 10 taħwa li ma jgħixux kollha sfortunatament għax dak iż-żmien it-trabi ma kinux jgħixu kollha. Kien ġej minn familja fqira, ma kellhomx il-mezzi li jiffinanzjaw fl-edukazzjoni, però ħafna jemmnu fih għax raw potenzjal kbir. Kien kompla fl-edukazzjoni permezz tal-scholarship u kien daħal fiċ-ċivil. Ma kienx kompla fiċ-ċivil għax huwa jgħid li kien żvinturat u kull meta kien imistu xi promozzjoni kienu jaqbżuh. Kien ħafna attenzjoni meta kien jippubblika xi artikli fuq il-gazzetta lokali u kien iċċanfar ħafna lill-ġurnalisti Maltin għax kienu jużaw il-Malti ħażin. Kien iħoss li huma responsabbli li jwasslu Malti tajjeb biex jedukaw. Kilin dar pjuttost ħafna ġeneri, nsibu kemm poeżiji, kemm drammi, kemm novelli, anke romanzi, kiteb ukoll siltiet fis-satar ta' rivista tat-tfal. Kien jikteb pjuttost kitba sempliċi li jifhmu kulħadd, kien jipprova jilħaq l-qarrejja kollha, kien iħoss li il-Malti għandu jingħata l-importanza u ma jintużawx kliem li jista' jieħu post kliem li diġà huwa eżistenti fil-lingwa Maltija, li ħafna drabi hija aktar sempliċi li tissostitwixxi kliem li ġej mill-lingwi barranin milli tuża l-Malti stess. Kilin għandu pjuttost ħafna kitbiet, għandu nsibu aktar minn 20 ktieb. L-iktar għal-qalbu hija Tikki ma' Wenzu. Huwa jgħid li min ma jafx minnu Kilin propja, jekk jaqra dan il-ktieb ħajsib li l-karattru prinċipali ta' dan il-ktieb huwa replika tiegħu insibuh jitkellem waħdu mar-radju fuq temi li huma importanti bħal erda tal-ambjent u kien jipprova iġib lill-poplu aktar b'kuxjenza biex forsi jissir xi ħaġa dwar din il-problema li llum il-ġurnata hija wkoll tema prinċipali li ħaqqa pjuttost mill-bidu. Huwa dar pjuttost ħafna temi, insibu n-nostalġija li hija pjuttost prinċipali fil-kotba tiegħu. Insibu l-kodba fuq il-lajn ta' San Bassjan u wara l-lajn ta' San Bassjan li huma forma ta' djarju jsemmu tifkiriet ta' tfulitu. Dawn it-tifkiriet ġew f'mument ta' diqa u rrid iniżżilhom forma ta' djarju. Fih isemmi wkoll dettalji folkloristiċi u nsibu tifel li huwa affaxxinat b'dak kollu li huma dwaru bħal meta jitla' dawra tal-belt Mazzija u jitla' fuq il-vapur tal-art, tajjeb ukoll li nsemmu punt żgħir ħelu illi il-famuża diska tal-Greenfields li jisimha il-vapur tal-art hija proprju miktuba mingħand Kilin stess. Kilin kien iħobba ħafna l-lingwa Maltija, kien jipprova jara kif jinqeda bil-pinna biex jeduka lin-nies. Kien jisħaq ħafna fuq il-qerda tal-ambjent, fil-fatt 5 mill-kotba tiegħu huma fuq il-kappelli li jinsabu fil-kampanja. Kien jinqeda wkoll bi stampi li juri f'liema stat inkrepattiv kienu jinsabu fih dawn il-kappelli biex forsi jsir xi ħaġa. Kien traduttur ukoll. Kilin kien traduttur. Ma kellux ħafna ċans jesplora l-letteratura Ingliża, però patta għax esplora ħafna l-letteratura kemm Franċiża u kemm Taljana. Kien ukoll wieħed mill-fundaturi tal-Hispanic Circle f'Malta u għamel ukoll xi tradutturi ta' xi kotba mill-Ispanjol għal Malti. Kilin jibqa' magħna anke wara mewtu għax jekk wieħed ma jafx minnu Kilin kull ma jrid jagħmel huwa jaqbad wieħed minn dawn il-kotba anke fejn isemmu il-passat tiegħu stess. U irrid imur lil mill-kitba stampata, jifhem x'kien il-messaġġ u x'kien il-lan tiegħu prinċipali. Semmit triq ir-Rabat ukoll għal Kilin.
U twaqaf anka bust ħdejn l-iskola tal-primarja tar-Rabat. Ir-Rabat kien iħobba ħafna u appuntu twilet hemmhekk u msemmija f'ħafna kodba tiegħu. Kilin għażel li imur għat-temi prinċipali fejn jisom bħala problematiċi, bħall-ambjent u anka l-lingwa Maltija. Appuntu għax kien iħobba ħafna l-lingwa Maltija. Kien jara kif iressaq lil-qarrej aktar lejn il-letteratura. Fil-fatt, dak il-bust li tpoġġa fejn l-iskola tal-primarja għamluha apposta ħdejn skola ta' tfal biex it-tfal ikunu jistaw forsi tġihom kurzita u jgħidu min kien dan Kilin. Bil-ħila tek jersqu lejn il-letteratura, però lan tiegħu ma kienx li jersqu lejn il-letteratura ma tiegħu biss, kodba li kitebu biss, però l-letteratura in ġenerali. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.